Il-Pulizija ta' Malta ddikjarat li l-ebda persuna jew entità Maltija ma kienet involuta fl-attivitajiet li dwarhom ġie arrestat iċ-Chairman tal-Bank Pilatus, Ali Sadr Hashemi Nejad. Hashemi Nejad qiegħed jiġi allegat li ħasem fi skema biex jikser sanzjonijiet li l-Istati Uniti kienet imponit fuq l-Iran. Dwar dan il-Pulizija qalet li għamlet kuntatt mal-awtoritajiet Amerikani u r-riżulta li dan il-ksur ta' sanzjonijiet allegatament sar bosta snin ilu u li minn Malta ma għaddiet l-ebda tranzizzjoni. Fil-fatt it-tranzazzjonijiet bankarji saru minn banek fl-Iżvizzera, it-Turkija, l-Emirati Arab Magħquda u l-British Virgin Islands. Il-Pulizija Maltija qalet li ma kienitx involuta jew marfa mill-awtoritajiet Amerikani dwar dan l-arrest, madankollu qalet li saret komunikazzjoni mal-awtoritajiet Amerikani fejn il-Pulizija u l-awtoritajiet ġudizzjarji Maltin offrewlhom l-assistenza kollha tagħhom f'dan il-każ. Żied jingħad li l-awtoritajiet Amerikani informaw lill-awtoritajiet Maltin li f'dan il-każ ma kienx hemm l-involviment la ta' pajjiżna, persuni li jgħixu Malta jew kumpaniji li qegħdin stabbiliti Malta. Il-Pulizija żiedet tgħid li l-awtoritajiet Maltin offrew l-assistenza kollha u fil-ġimgħat li ġejjin delegazzjoni mill-Istati Uniti għandha tasal Malta għal iktar diskussjonijiet dwar il-każ. Intant l-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji l-MFSA ħabbret li kienet qed tifriża l-assi kollha tal-Bank Pilatus. Fi stqarrija l-MFSA qalet li l-bank ġie ordnat biex ma jagħmel l-ebda tranzazzjoni fosthom ġbit jew depożiti mill-bank qabel jikseb l-approvazzjoni tagħha. Din id-direttiva daħlet fis-seħħ wara li matul il-jum tal-Erbgħa l-MFSA ordnat li Hashemi Nejad jitneħħa b'mod immedjat minn direttur tal-bank u minn kull funzjoni eżekuttiva oħra li kellu fil-bank. Fi stqarrija ministerjali fil-Parlament, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna sostna li fl-ebda parti mid-dokument tal-akkuża ma tissemma Malta jew xi banek liċenzjati f'pajjiżna u li kull proċess ġudizzjarju dwar dan il-każ għadu jrid jibda fl-Istati Uniti.